7 ilu 5 snin fuq television sewwa. Xi 7 snin ilu date night jiena missejt ma' kollox, missejt ma' direction, biex imbagħad kont iddirigejt Sena Teresa li kien sar fuq il-wan ukoll. U b'date night ma missejt ma' kollox, props, hekk. U kienet ilha tberren storja ġo moħħi. U kont naf l-istorja tajba. Inti tinduna sma tajt għandi idea tajba, jew għandi idea tajba ħafna, jew għandi idea vera tajba ħafna. U Division 7 kont naf minn day one illi se tkun storja vera b'saħħitha ħafna. Dejt niforma l-istorja, mbagħad ġi Glenn, tqajt ma' Glenn, u Glenn bedejni biex niformulaw aktar l-istorja, niftħu l-scripts. Basically, l-lum għaddew 7 snin minn dan qed ngħidu. Affetti siru bil-mod. Saru bil-mod, saru tajjeb. U onestament qed ngħidlek, dejjem kont naf illi se jkollna feedback b'saħħtu ħafna l-istorja. Ħanajlek xi ħaġa qatt ma tal-ħadd. Jien kelli ħafna ħolm meta ddeċidejt isma' li se niftaħ il-kumpanija u kelli l-affarijiet ishom lesti biex nibda nipprogramma. Kelli xi ħaġa f'moħħi waħda mill-ħafna u kienet illi jiena ma xtaqx li jekk xi ħadd tisaqsini isma' Division 7 x'ġeneru se jkun. Tajlek Division 7 ma fihx ġeneru, Division 7 fih. Jekk hemm love story fih love story, jekk hemm action fih action, jekk hemm crime fih crime, jekk hemm mystery fih mystery, affarijiet relatati ma' eżorċiżmu u dal-affarijiet. Qatt ma xtaqt li jkollu ġeneru wieħed, xtaqt li jkollu ħafna ġeneri differenti li l-ħin kollu jinfilzaw joħorġu, imma dak li jkun qed jarah dak jew qed jarah dak, illum l-qatna l-dak, għada l-qatna l-ieħor. Aħna konna nafu li mhux qed nippromovu droga, anzi, inti tara x'qed jiġri wara. Jekk il-karattru ħad droga, alright, kien hemm ċertu nies fil-bidu kienu jgħidulna qed talmu n-nies kif jieħdu droga. Lew ħaġa ma nixafejn għal-mum aħna n-nies biex jieħdu droga, llum tidħolu fuq l-internet u ssib li trid. U t-tieni ħaġa inti mhux dik tittara, inti tara r-riperkussjoni ta' wara, tittara kif spiċċaw dawn in-nies. U dak hu l-messaġġ aħna xtaqna waslu. Messaġġi wassalna ħafna. Wassalna messaġġi fuq il-gejs, fuq il-medical marijuana, fuq id-drogi kollha, fuq kollox. L-imħabba, l-eżorċiżmu li m'għandekx tisma' affarijiet li huma tal-okkultu tal-affarijiet. Punt ieħor il-medical marijuana, meta beda Division 7 u Division 7 il-main subject tiegħu fil-bidu kien li ridna waslu messaġġ illi mid-droga tista' toħroġ it-tajjeb, mhux id-droga ma xiex ħażin biss, għax iż-żejt tal-ħaxixa huwa xi ħaġa li qed jgħin ħafna nies mad-dinja kollha. U tagħmel ifakkar illi meta ħareġ Division 7 u bdejna nattakkaw mal-ewwel episodi l-medical marijuana, mbagħad ħriġna l-pjanta, mbagħad ħriġna x'jista' x'inhu ż-żejt, x'jista' jsir miż-żejt. Hemmhekk il-gvern kien għadu ma bdiġ diskussjoni tal-medical marijuana. Illum ma ħsibx li għandi għalfejn ngħidilkom il-medical marijuana qed tintuża Malta u jalla tibqa' tintuża u jalla jibqgħu ħafna nies jiggwadanjaw minnha. Il-lingwaġġ ħafna nies jgħidu li x'ittużaw id-dan, nikkoraġġihom, nħobb nikkoraġġihom għax aħna qatt mużajna da. Aħna dejjem użajna kliem ħażin jew kliem baxx Malti. Da qatt mużajna u fl-ebda produzzjoni tiegħek qatt użejn tuża da. X'għandi rispett lejk Nisja. U naf li għalija ma tagħmilx sens li tużadda fuq television. Dik opinjoni tiegħi sewwa.